Mikxuf it-track record ta' dikjarazzjonijiet folots min-naħa ta' esponenti tal-Gvern Laburista. Dan ħareġ mix-xhieda li ta' deputat nazzjonalista Jason Azzopardi f'kawża ta' libel li l-eks Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici kien għamel kontrih għax ħassu mal-affamat b'kitba fuq Facebook fejn deskrivih bħala giddieb u kriminali. F'seduta mimlija battibekki bejn iż-żewġ naħat, id-deputat Jason Azzopardi spjega kif f'intervista ma' stazzjon televiżiv Olandiż f'Lulju tal-2018 l-eks Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici kien qal li hu mhux se jħalli no stone unturned li kien ifisser li se jsibu lill-kriminali. Iżda fl-istess ħin il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien kien f'ċezz regolari mal-allegat moħħ ta' dan id-delitt. Anke Chief of Staff tiegħu kien f'ċezz miegħu u l-Ministri fil-Gvern kienu ħobża u sikkina mal-istess qattiela. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello, Jason Azzopardi tenna li fit-22 ta' Lulju tal-2018 il-Prim Ministru Joseph Muscat kien għamel konferenza tal-aħbarijiet li fiha attakka bil-qawwa kollha lil Simon Busuttil bħala responsabbli għal gidba li hemm bżonn li ssir elezzjoni bikrija. Il-Gvern b'mod partikolari Owen Bonnici kien imbotta narrattiva li tgħid li l-elezzjoni ġiet imsejħa minħabba l-istorja Igrant. F'dan il-punt huwa beda jiġi interrott mill-avukat ta' Bonnici Paolo Lija bil-qorti issostni li Jason Azzopardi għandu jkompli bix-xhieda tiegħu. Jason Azzopardi qal li fil-lejl ta' qabel kiteb il-kliem offensiv ingħata kopja tar-rapport Igrant. Il-Ministru Bonnici kien ilu fil-possess ta' dan ir-rapport għal sena u 5 xhur u għalhekk kien kompliċi fil-gidba li qal il-Gvern. Peress li dak iż-żmien Bonnici kien membru tal-Kabinett kien spalla essenzjali għal Muscat u kien jaf li l-imħallef Aaron Buġejja ma rakkomandax passi kriminali kontra Busuttil. L-istess Owen Bonnici qatt ma waqqaf lil Prim Ministru milli jgħid dan id-diskors fuq Simon Busuttil meta kien il-konsulent legali tal-eks Prim Ministru. Jason Azzopardi qal li dan kollu juri li hemm rekord ta' dikjarazzjonijiet folots fejn għal sena u nofs il-Gvern b'mod persistenti qal li sejjaħ l-elezzjoni fuq il-gidba Igrant. Għal Jason Azzopardi der l-avukat Joseph Zammit Mempel.